Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Keith, dal-aħħar qed jibatonna ħafna nies fuq il-ghost hunts. U jien ħadd l-impressjoni li fil-bidu kienu qegħdin jgħidu dawx il-losti qegħdin jagħmlu fis-sens imma issa tinnota li hemm il-perċezzjoni ta' nies inbidlet daqsxejn. X'qed jgħidulek xi kommenti fuq il-ghost hunts lilek jew? Jiena kuljum nirċievi messaġġi, ġifieri sa qabel ma ġejt hawnhekk, ġifieri batuli wkoll. Ħafna nies jistaqsu ħafna mistoqsijiet ovvjament jistaqsu fuq l-equipment. Ovvjament l-equipment għal min forsi ma rax l-ewwel ghost hunt li konna minna dik tal-buskett. Dikinhar kont spjegajt naqra l-equipment li kellna sa dakinhar ħanajtek għax ovvjament by time. L-equipment dejjem ovvjament inġibu xi ħaġa ġdida, dejjem jew ikun hemm xi offerta fuq xi equipment ġdid u ngħid isma' worth it nixtruh dan. Hemm ċertu equipment li ma nixtrihx, hemm ċertu equipment li ma nemminx fih u ma naħsibx li worth it li nonfqu l-flus fuq dat tip ta' equipment, speċjalment ikun equipment ngħidlu jiena li I can do it out, ġifieri nista' nuża pereżempju application minn fuq il-mobile li ġeneralment tkun tiswa ftit flus. Isaqsuni ħafna domandi pereżempju jew fuq il-ghost hunt innifisha. Ejwa, anke bħala kommenti għandha daqsxejn. Fissa fil-każ ndurhom daqsxejn ġeneralment il-kommenti tan-nies. Waħda mill-iktar popolari sa nidħlu fiha tamma kif il-lost jaħjuża l-mobile il-ghost. Eżatt. Naqbel ma ċertu mistoqsijiet. Ġifieri, mistoqsijiet leġittimi ġifieri. Le, mistoqsijiet leġittimi. Araj, jien kif narħajjen, aħna dejjem ngħidu li aħna l-approach tagħna lejn dawn l-investigazzjoni ta' xina l-kelma ghost hunts. Onestament ma tantx iddoqli. Sewwa l-kelma ghost hunts jiena għax hija terminoloġija użata mingħand in-nies biex niftehmu mal-bqija aħna nħobbu nsejħulhom investigazzjonijiet paranormali. Fil-fatt jiena waqaft ukoll nirreferi għalihom bħala ghost hunts ja fit-thumbnail sija fit-title ta' YouTube għax nara pjuttost naħseb jiena nħossa qed nwaqqgħu għandejk is-suġġett li mhux il-każ aħna nippruvaw nieħdu approach neutrali. Eżatt. Jekk ħadem, jekk ma ħademx ma ħademx u nanalizzaw wara kollox id-data li nakkwistaw. Mela, is-sara, bħalissa fuq l-iskrin niset jaraw pataflun affarijiet. Qabel nispjegaw x'inhu l-equipment. Jien naħseb ta' min nispjegawlhom għaliex ħafna mill-equipment ikejjel EMF in-nies. Sewwa. Dik naħseb. Mela, EMF huwa electromagnetic frequency. Sewwa. L-idea hi li dawn l-ispirti ħansejħulhom spirti llum ħalli n-nies jifhmuna, nqogħdux ngħidu ħafna titli. Dawn l-ispirti biex jimmanifestaw fir-realtà tagħna jużaw l-ewwel qed huma magħmulin minn enerġija. Sewwa, issa dil-enerġija huma biex jimmanifestaw ruhom ġo environment li huwa fiżiku bħal tagħna. Iridu jiġbru l-enerġija mill-madwar, ġeneralment jiġbruh mill-electronics, minna stess, mill-bniedem stess, din hija l-idea ovvjament. Fil-fatt inti meta tagħmel dawn it-tip ta' investigazzjonijiet ħafna mid-drabi tenduna li anki inti tiġi drained. Tiġi għajjin jiena kemm il-darba nenduna biha, pereżempju naħseb sissa ġrat li ma nafx kemm il-ghost hunt għamilna kux 8. Naħseb 8 minna sissa. Mhux. Għax jiena tlift il-count. Naħseb 3 darbiet illi ħassejtni drained ta' vera, waħda minnhom kienet fid-dar privata l-investigazzjoni li għamilna li kienet vera ħanajdilha esperjenza unika. L-ewwel nettax kienet ġu dar privata u kienet contained. Stajna nużaw nista' ngħid l-equipment kważi kollu għax mhux l-equipment kollu tista' tużah kollu mkien. Sewwa. Għaw ċertu equipment issa kif ħan nispjega aktar il-qoddim ma tistax tużhom ġo open environments, pereżempju bħal laser grid li hija di.
trid dlam totali, trid static camera, trid ċertu environment ħanajtek, trid ċertu conditions. Issa, meta l-ideja li meta jimmanifestaw dawn l-entitajiet, dawn l-ispirti, huma jassorbu l-enerġija tal-equipment biex ikunu jistaw ikollhom l-enerġija biżżejjed biex jinteraktjaw mal-investigator sewwa magħna ġifieri. Issa sissa minn Ghost Hunts jiena minix impressjonat essaċ li nista' ngħid li rajt xi ħaġa li kienet ta' prova. Ġieli jikkritikaw in-nies u qalu li kemm il-darba u naċċettaħħa ġifieri illi nagħmel open-ended questions. Il-verità hija li l-ewwel ma tittamel kif nifhimha jiena da m'hemm l-ebda manwal ngħiduha kif inhi aħna nesperimentaw qegħdin. Imma l-ewwel ma nipprova nagħmel jiena hija li I establish contact. Tgħidli kif, mela jekk jien għandi dal-apparat kollu qudiemi bħalissa. U jiena ħajibda jfaqqa li dan. Sewwa l-spirit pod jew REM pod. F'daqqa waħda il-K2 meter, il-radiation meter, il-tri-field meter. Nibda ngħid isma' xi ħaġa qed jittriggerjhom dawn l-equipments kollha. U mbagħad nibda insaqsi għall-konferma, isma' jekk inti vera provajt tikkomunika magħna. Arġa' replika ħieli, arġa' urini li vera inti qiegħed hawnhekk. Il-biċċa kbira nindunaw li ma tkun xejn, tkun glitch tas-sistema, tkun glitch tal-equipment. Ma ninsewx li fl-arja hemm electromagnetic frequency, il-ħin kollu għaddejja. Da jista' jkollok pereżempju elettriku, faulty lines, pereżempju jkun hemm xi modem, jkun hemm xi routers. Xi ħaġa interessanti hija ilma għaddejjin minn ġo katusi, minn ġo kanen tal-ħadid li qed joħloq ċertu friction, ċertu static u automatically qed joħloq electromagnetic frequency wkoll. Mobiles. Per eżempju, Mirko sadu kemm saqsien inti għadek kemm saqsejtni issa għalfejn ħriġ żewġ mobiles. U jiena kemm il-darba ngħid li għandi ġiex mobiles wieħed minnhom huwa bla linja. Dan huwa bla linja. Dak huwa mobile letteralment qiegħed għal użu speċifiku ta' dan it-tip ta' investigazzjonijiet. Qed nużah flok armejtu flok tfajtu ġo kexxun. Installajtlu l-applications bħal GhostTube, bħal Vox, għandi l-SLS kamera, bażikament hemm xi 5 applications insejthom kollha sandruhom fil-każ. Biex żgur jiena ma jkollix interferenza mill-equipment ieħor, il-mobile tiegħi nitfgħu plane mode. U ħaġa li ngħid il-guests u l-Mirko meta jkun l-analis magħna, il-mobiles ikunu on plane mode. Fil-fatt, kif qed nissettja dil-mejda, kif jaf Mirko, kelli l-mobile mhux qiegħed fuq plane mode, qabad idoq tri-field, qabad jixal il-K2 meter u anke radiation meter kultant bdejt nisimgħu idoq. Bħalissa min nisma' xejn għax qiegħed plane mode. Mela, induru l-equipment wieħed x'taħseb Mirko? Iwa tam. Mela, ħanibdew mill-iktar affarijiet bażiċi. Ovvjament bħal kull investigator irid ikollok torches. Jiena nġor dejjem fuq it-tlieta, prattikament waħda minnhom dejjem tkun fuq, jiġifieri fil-ħajja privata tiegħi. Nħobb inġorri disikit dejjem miegħi. Għandi di torch, nista' ngħidilha ħanajt floodlight, di torch illi fiha laser, fiha UV light illi nużaw anke waqt l-investigazzjonijiet u torch oħra żgħira li dejjem tkun backup. Meta tajt UV light, fl-im ċirkostanza tuża l-UV? Mela, sissa qatt ma użajnija f'dawn it-tmien x'isimhom, imma waħda mir-raġunijiet għalfejn tintuża l-UV light hija li meta tidher apparizzjoni ġeneralment jużaw il-UV jew dik li tissejjaħ anke black light. Sewwa. Hemm ħafna raġunijiet għalfejn, bażikament id-dawl
kif jirrifletti fuq daw l-entitajiet hija differenti minn oġġett solidu. Allura inti bil-UV light għajtek iktar tenħansjaħ. Speċjalment meta jkun qiegħed fid-dlam. Anke di fuq tad-dawl nixtieq ngħaddi kumment żgħir. Ġieli kien hemm kummenti jgħidulek eżempju isma' qed tużaw wisq dawl waqt l-investigazzjoni. Nixtieq nfiem in-nies li s-setup li qed nuża jiena speċjalment peress li qed nuża lens b'apertura miftuħa ħafna, fil-verità jkun hemm ħafna inqas dawl mill-nies jimmaġinaw insed. Jiġifieri jien hekk kalkulajt jiġifieri jkun hemm inqas minn nofs dawl minn dak li jidher fil-verità on kamera. Akku vera. Eżempju l-aħħar ghost hunt li għamilna ma' Fabio ma kien hemm xejn dawl u żajna biss il-leakage tad-dawl li kien hemm mill-binja viċin tagħna. Eżatt. Mela, bħala ħanajdulu ghost hunting equipment għandna dak li jissejjaħ il-K2-meter. Dana huwa bażikament EMF meter, Electromagnetic Frequency Meter. Tista' tixtrihom daw minn temu, però qed nagħmel mill-ewwel ċara u tonda mhumiex daqshekk professjonali. Da l-apparat huwa mixtri minn kumpanija Ingliża Spirit Check. Ġas biex kunu tafu l-equipment tal-ghost hunting huwa fucking very expensive. Il-prezz huwa redikolu, ġifieri huwa kultant nibda ngħid vera tisirquna ħajjin imma sfortunatament m'hemmx minn fejn tixtrihom. Dan naħseb kull ħobbi li jkun naqranix bil-fors ċertu prezzijiet irdu jkunu għalin. Ħafna mill-affarijiet huma 3D printed, pereżempju bħal di Sandru għalija dik 3D printed. Components elettroniċi ġewwa ġifieri m'hemm xejn speċjali, no rocket science. Kif qed tindunaw qed jiex għall-K2-meter għax qed irresqu lejn il-mikrofon. Ġifieri jekk irresqu lejn xi ħaġa oħra li hija elettronika dan ħajjexal. Kelli żewġ options. Jekk nixtrihx idoq jew nixtrihx silent. Għażilt is-silent għax kien nofs prezz. Apparti minn hekk naħseb hemm nalla xtrajtu silent. Għax kollox idoqqu mbagħad waqt il-filming. Eżatt, ġennek. Biss kemm għandna affarijiet idoqqu għandna radiation meter, għandna il-trifield meter, għandna l-piramida u għandna r-rempot. Ir-rempot jekk taqbad werzaq kif rajtu fid-dar ta' dik il-persuna li stidnitna għandna dik nara qaswaq fidoq. Ma Fabio ma daqx darba. Tant ma daqx li bdejt naħseb li jew waqtlu l-batteri li ma jistax. Semmejta jien ukoll tant beda jdoq dik id-dar li morna qatt jien naf jew moħħxi għandu xi short circuit fih imma mbagħad meta t-tieni darba ma jdoq xejn. Xejn. Għaz darba ma daq. Xejn. Darba ma daq. Taf inti missejtu darbtej biex niċċekkja kux qed jaħdem. Fatt mort missejtlu l-aerial biex nisimgħu idoq. Mela, ħankompli xi ħaġa żgħira fuq il-K2-meter. Ħafna saqsjewni il-K2-meter għaliex jismu K2-meter. Bażikament il-K2-meter hija biċċa għodda mhux għal ghost hunters, hija biċċa għodda vera li tintuża minn electricians u daw it-tip ta' nies. K2 mhijiex miktuba K number 2, K Roman numbers 2II biex niftiemu. Dik hija brand name. Jiġifieri ma tfisser xejn il-K2. K2 hija just a brand name. Dan huwa EMF meter bażikament. Issa da x'jagħmel? Dana ikejjel fluctuations of EMF ġol arja. Ġifieri nista' nittestjah anke ma' remote control tal-karozza pereżempju kif nixalla il-buttuna nafsela buttuna da ħajtebteb. Ovvjament mhux ħajtebteb ħafna għax il-frekwenza li temetja iċ-ċavetta hija vera baxxa, allura mhix daqshekk mhix ħattella ikejjel in milligauss sewwa. Bażikament dak li hu it's no rocket science m'hemm xejn xjentifiku fih ġifieri. Ovvjament peress li bdejna ngħidu li l-esperti jieħdu l-enerġija mill-ambjent, teoretikament jekk ikun hemm spirtu qed juża dik l-enerġija. Jakkumula ħaġa fih. Eżatt, u jħoss li hemm dik il-bidla u skont kemm tkun kbira l-bidla jolgħu il-numbers, il-bozots.
Issa, eżatt kif qed jgħid Mirko, l-ewwel ma tagħmel entità hija l-idea hija li tassorbi l-enerġija tal-madwar. Once li dik takkumulaħħa, ngħidu tagħmel energy bubble sewwa, inti tiddetektjaha b'dan l-apparat għax ovvjament dik l-enerġija kollha ġiet concentrated ġo bubble waħda. Bekk jixalu daw l-apparat. Il-tri-field meter, on the other hand, għalek jismu tri-field, għandek tlet readings. Bażikament għandek il-radiation, għandek il-temperatura, u għandek EMF ukoll. Dali għandu tajjeb illi meta jħoss ċertu EMF dan idoq ukoll. Allura nippreferi dan ma nżommux f'idejja. Sewwa fil-fatt tarawni dejjem impoġġih x'imkien u nisimgħuh. U ta' min jgħid ukoll li għandu modi differenti kif jaqra l-EMF ukoll. Eżatt. Fil-fatt għandu E-field u H-field. Issaqsuni xi jfissru, però naf li bħala ghost hunting jużaw l-H-field. Bażikament mill-ftit li naf, mill-ftit li qrajt, minix electrician, ma nifhimx fl-elettriku. Bażikament E-field it's something that is constant. Jekk hawn electrician qed jismani jikkoreġini jekk jogħġobkom. L-H-field bażikament ikejjel spikes. Aħna rridu ikejlilna l-spikes. Għax inkella dana kif kejjel l-ewwel EMF da ħajbqa' jdoq sakemm nitfilu. Sakemm jiena nirresettjah u jibqa' jdoq. Li għandu tajjeb illi you can hold it, ġifri jekk inti għandek reading ta' faslu hold biex ma jilħaqx jinżillek, tkun tista' tara u tkejjel u tuħu nota ta' kemm tella milligos f'dik ir-reading partikolari qatt ma ġej bżonna. Tista' titfilu u tixgħalu il-chime, ġifri l-alarm tiegħu, u qed ikejjellek it-temperatura. Xi ħaġa li nnutajna fil-ghost hunts, naħseb innutajnija 3 darbtej. Darba taħt il-pont tal-Mosta u darba id-dar privata l-investigazzjoni li għamilna fiha. It-temperatura minn 19 darba minnhom talat sa 25. U meta konna ġoddar l-istess ħaġa minn 20 talat ma nafx kemm minn talat xi 26. Issa jiena meta nkunu barra dik nifhimha. Eżatt, ma ġewwa minn ġewwa ma nafx, ma nistax ma nafx xista jikkaġuna, għax ta' min jgħid ukoll li hu bħala device, għax forsi ħajkun min jistaqsi, u ma jħoss is-sħana tal-idej, għax is-sensor qiegħed il-bot ħafna mill-idej ġifieri, u li kont ikejjel verament l-arja ġifieri. Eżatt. U ninduna li huwa accurate, pereżempju bħalissa hawnhekk qed jgħidli 23.2. Hawnhekk jien għandi digital thermometer, jiena nipprova li jkolli dejjem id-duplikati equipment. Jekk naqbad inkejjel issa, qiegħda 23.6 fuq il-mejda 23.4, 23.6. Jiġifieri it's very accurate. U ta' min jgħid ukoll li l-arja u l-oġġett ikollhom temperatura differenti, ikun tal-injam, tal-ħadid. Eżatt. Issa pereżempju, dal-apparat dan hija digital temperature. Da tista' jew titfa' il-laser u tikejjillek dik l-spot. Jew inkella titfijielu l-laser kompletament, tibqa' żomma, u meta tixgħala, meta tafasa jibda jkejjillek l-arja mis-sensor għandu qisu bħal għajn. Da bażikament hawn daw id-digital thermometers li jużaw mal-moħħ. Da jaħdem l-istess ħaġa bażikament. Mela qegħdin nikkonfermaw li t-temperatura qed dak li qed jgħidli fuq it-tri-field u dak li qed jgħidli dan huwa l-istess ħaġa. Sewwa. Barra minn hekk għandna wkoll il-thermal camera. Issa sfortunatament din it-thermal camera ma tirrekordjax video. Għax ta' min jgħid li thermal camera tiffilmija wkoll waħda sora ta' nisa qed ngħidu €700 naked ġifieri. Żgur. Da kollox jiswa l-flus. Pereżempju xi ħaġa bħal dit iswa €150. €150 għax sibta second hand fuq marketplace. Eżatt, ġifieri kieku xi ħaġa bħal din naħseb trid €250 għaliha. Riċenti provajta meta konna ma' Mark Doneo fejn morna bħalissa. White Rocks. Għax kien hemm mument fejn der li rajt xi ħaġa minn ġod tieqa u bdejt nippruvaħħa u ħadd ritratt, però ma kienet xejn, ġifieri kienet jew xi del jew impressjoni tiegħi. X'inti ovvjament
f'dawn is-sitwazzjonijiet xi ħaġa li n-nies iridu jifhmu li inti tant tiġi suġġestjonat li tibda tispiċċa tisma' ħsejjes, tara l-affarijiet, dawl darba minnhom Mirko bil-kamera tiegħu bil-dawl irrifletta fuq ħġieġa fuq dik il-kappella ta' meta konna ma' Fabio. Le deka x'ismu, jien ma kellix dawl dakinhar, dik beda jirriflett għax jiena ġraliżat bħalek xi sija qabel. Rajt ejwa niftakar. Kienu id-dawl tal-triq. Ejwa. Imma ara xi ġrilek. Rajtu, fimt isek tibda tajt. Ara inti titiżżomm ruħek kompost. U naħseb intom tindunaw jiena kif nagħmlhom dawn l-investigazzjonijiet inħobb inżomm li l-nifsi kompost, grounded, sqajja mal-art. Nipprova ma niċitax ruħi ħafna iż-żejjed illi tipo kull darba li jiex l-equipment naqbad teċita ruħek isu ġara xi ħaġa kbira. Issa jekk ovvjament ħanibdew naraw il-kejtometer xal, trifield meter xar, rempot, forsi l-piramida. Issaqsi mistoqsija tirrispondik il-piramida, jirrispondik pereżempju l-application. U inti tibda tajt imma possibbli 6 kombinazzjonijiet kollha f'daqqa. Hemmhekk still nibqa' ngħid illi għadni m'iniex konvint illi qed tiġri xi ħaġa paranormali, però ovvjament tibda tħobb rasek, tibda tajt iwa ma x'inhu jiġri għaliex. Allura mbagħad għalhekk jien ninkompli nsaqsi l-mistoqsijiet biex nikkonferma dak illi ġara ftit qabel nikkonfermah. U ta' min jgħid ukoll di ma tagħmilx sens li inti tagħmel investigazzjoni darba u toħroġ b'konklużjoni ċerta taf kif sens. Darba u elf. Ċiri min qed jaħseb li ħajara video wieħed u ħajaqta l-kundanna kux ver ma taħdimx hekk il-biċċa xogħol. Issa ovvjament dan il-podcast dan il-ghost hunt għadha ma ħarġix ta' Fabio ma minn ħajara ġifieri. Naħseb ma teħroġ da tkun ħarġet ta' tkun ħarġet alright. Mela mhux ħanati spoilers insomma ħajkunu rawh. Da bażikament x'beda jiġri il-rempot ma bidix doq xejn. Il-piramida l-ħin kollu d-doq, kenna l-application l-ħin kollu titkellem. Għamlet ħin twil ma titkellemx, f'daqqa waħda qabdet titkellem. Issa, kif għattilkom l-ewwel, jekk l-equipment kollu jaqbad id-doq, sure that's not proof. Xi tlabt jien, ħabbat li mal-bib tal-kappella, bib tal-kappella msakkar b'katnas fuq barra, ma naf li m'hemm ħadd ġewwa. Jew nimmaġina li m'hemm ħadd ġewwa, nispera li m'hemm ħadd ġewwa, ġo kappella daqs naqra. Kieku smajt taħbejta Mirko. Jien kon nitlaq minn hemmhekk kon ngħidlek Mirko, daqshekk xi ħaġa paranormali u it's conclusive illi xi ħaġa paranormali, tifhimniex ħażin, mhux ħanismajek. Faqqa l-injam. Sewwa bħalma ġieli nkun id-dar, tfaqqa il-bank ta' ċina jew whatever tal-att li qattusa fuq il-bank. Imma jekk nisma' taħbejta knocking. La, mek najt, oj. Xi ħaġa. Fimt, hemm xi ħaġa. Issa, inkomplu xi ħaġa żgħira fuq l-equipment, ħanaqbad fuq sound. Mela, hawnhekk għandna biċċapparat dana biċċapparat ta' Mirko illi huwa 360 degrees digital recorder. Miegħu nħobbu nużaw digital recorder vera sempliċi. Ġeneralment nitfawhom fl-istess kamra jew ħdej xulxin. Ħalli jekk jinqabad xi ħaġa fuq dan nikkonfermaw jekk inqabdetx fuq l-ieħor. Id-differenza bejniethom biex infhamu n-nies ukoll li dak il-surround recorder meta inti tisimgħu speċjalment b'headphones, inti vera you can pinpoint mill-lim direzzjoni ġej l-affarijiet, jiġifieri jekk smajna xi ħaġa tfaqqa u nafu li f'dik id-direzzjoni hemm bieb. Tifhem, allura tista' tgħid tifhem veru smajna ħoss imma hemm xi ħaġa li tista' tikkawża dak il-ħoss. Dak id-differenza bejniethom ġifieri. Però mbagħad għandna it-tape, l-analog tape recorder. Dana hija storja mhix kompletament differenti, ma storji differenti. Bażikament dawn l-ispirti kif għadna jużaw l-EMF. Dan huwa analog, dana qed jaħdem bażikament b'kalamita, qed jirrekordja fuq magnetic tape u l-EMF l-idea hi li tiġi recorded fuq magnetic tape. Iktar minn sound qegħdin nirrekordjaw EMF. Sewwa
Egen narġaw nużawh bħala backup. Sissa użajnieħ xi darbtejn naħseb. Darba Għand dik id-darba. Jista' jintużaw kol simili għal piramida bħala response tool. Ekku. Mela. Hawnhekk għandi oġġett f'idejja vera sempliċi. Dana tissibuhom minn ġo pet shops, daw il-famużi ghost hunters jużawhom ħafna. Dan huwa ballun li kif iċċaqal u kif tmissu jaqbad jixal. Sissa darbtej rajtu jixal ġo investigazzjoni, darba meta konna Salmon Berix. Iċċaqlaq waħdu, konna qegħdin ġo kamra ma kienx hemm riħ, ovvjament. U ċaqlaq waħdu tajli ma seta' zbilanċja u mela ma seta' zbilanċja. Fimt? Imma li rajna interessanti dikinhar kienet illi l-K2 meters għamlu ħin twil ma għamlu xej f'daqqa waħda qabdu jixalu u f'daqqa waħda xal il-ballun. F'dik id-dar privata li għamilna l-investigazzjoni l-aħħar dan il-ballun kien qiegħed f'nofs it-taraġġ. Beda jdoq ir-rempot u tixal il-piramida wkoll u f'daqqa waħda rajna l-ballun jixal ukoll. Dik kienet tajba dik il-biċċa, astja. Dik kienet tajba, dik għax taqt. Dikinhar inti ma rnexxilekx taqbad, ma kontx qiegħed tħares lejn il-ballun, u ma rnexxilekx taqbad il-ballun jixal mill-ewwel mhux kif għatlek, jiġifieri għatlek ara l-ballun il-ħaqt lajt lejħin. Forsi n-nies jaħsbu li ċaqlaqtu jien, imma nista' nassigurakom aħna maħniex minn daw it-tip. Minix ħan effejki għaxejn ġifiri jena. Kenna ghost hunts fej tista' tajt ma ġara xej, u eżempju meta marna ħriġnihom xorta. it-tieni darba l ma' Brian Manning. Żgur xej. Hike morna. Hike, eżatt. Hija xej, dikinhar ma ġara assolutament xej. Mela, ħan nitkellem naqra żgħira fuq ir-rempot jew l-spirit pod. Da għandu ħafna smijiet, ħan nitfejlu għax inkella ħajġenninna. Tfejtlu s-sound, bażikament tista' tużah bid-dawl, tista' tużah bid-dawl u bis-sound. Mela, dan minnu nnifsu dal-biċċa apparat jemitja EMF minnu nnifsu. Ġifieri minn ġodi l-antena jemitja EMF u kull meta jkun hemm kambjament ta' EMF madwar din l-antenna jaqbad jixal u iktar ma tkun qawwija iktar jixal u bozzos iktar ħajwerzaq. Kif qed taraw jekk immissu minn hawn fuq, ħajaqbad jixal. Jekk nersaq viċin, kważi jaħdem qisu tipo ta' proximity alarm ukoll. Ekku, proximity imma flok qed juża EMF. Ultrasound. Jew infrasound, wata infrasound naħseb. Infrasound. Qed juża l-EMF. Eżatt. Issa, l-aħħar darba naħseb smajtu ngħid illi jien nittestjah nbiddillu l-battery. Mhux kull investigazzjoni ma eżu kull tnejn nbiddillu l-battery ħalli nkun ċert li qed jaħdem tajjeb. L-ewwel ħaġa li nagħmel qabel ma nitfa' kollox fil-basket, nara li kollox qiegħed 100% charged. Dawk illi m'għandhomx batteries rechargeable nibdillhom il-batteries, pereżempju da ma jħux batteries rechargeable. I make sure li jkunu ċarġjati. Ovvjament nittestjhom, ġifieri nkun qiegħed il-garax, da ġieli f'idejja u laqqas daq. Ġifieri meta konna ġid id-dar privata dan għamel sijat twal ma daqx darba. Kif bdejna nistaqsu ma waqafx idoq. Għax ta' min jgħid ukoll li aħna qabel nibdew l-hawnhekk ikun hemm ħin twil ta' preparation. Sakemm tissetja l-kamera, ddur il-post, tieħu background reading ta' kull imkien. Ġilli ġifieri wasalna fil-post u ma bdejniex qabel sija, sakemm nimmajkjaw lil-nfusna ġifieri. U dik is-sija ħafna drabi dak l-equipment ikun qiegħed mixawl bħala biex inti tkun taf isma' ġo dal-post jekk waqt li nippreparaw daq 5 darbiet mela jista' jkun hawn jinnaf xi leakage ta' EMF jew whatever. Pereżempju xi ħaġa li għamilna meta konna tħanna fid-dar. Niftakar ħaġa li kont għat il-set id-dar għattila għandek xi router, għandek xi modem u konna tfejnihom. Mobiles tagħna mitfejjin, għamilna base reading ġifieri minn fuq s'isfel, ma kien hemm xejn beda jixal. Bdejna l-investigazzjoni u ovvjament by time beda jkollna naqra responses u hekk. Jien taf x'innotajt li once li jkun hemm xi ħaġa li tiġi triggered, qisu hemmhekk fis-sens ikun hemm
Eħe, jisu domino effect. chain reaction. Ndunajt bija, per eżempju, meta konna ma' Mark Doneo, għamilna sija u nofs. Xek nirrakkontaw l-esperienzi. Nirrakkontaw l-istejjer, kemm jiena u kemm Mark, għax ovvjament il-nies li qed jarawna għadu jħarsu lejna jgħidu għara kemm huma ħelwin. Tipo ridna nagħmlu speċi ta' podcast, għax kien hemm min qalenna isma' għamlu nqas paroli. Ejja ma ġifieri ħatqogħdu nagħmlu sejja tħarsu lejna, niċċassaw bil-kejtometer f'idejna, nistaqsu d-domandi għal xejn. La mod jiġri xejn ma jiteżwel nimlew naqra żgħira bil-diskussjoni x'ġara wara sija u nofs. Qabad tifaqqa kollox. Xi ħaġa li nixtieq ngħid fuq dik l-investigazzjoni ta' Mark Doneo, dikinhar għax kelli ħafna kommenti, qalu li kont naqra aggressiv, kont bdejt niċċellenġja l-entità. Dikinhar vera, dikinhar kont ħabba raġunijiet personali, kont irrabjat, kont kelli rage ġo fija dikinhar. Minn banda tajba, tajli għala, għax jekk l-idea hija li these entities, they feed on our emotions, sfortunatament jiena minix wieħed li nibża. Allura minn għandi mu ħajħu xejn. Sawa minn għandi ma jistax jiffidja dell-enerġija ta' biża. Tifhimniex ħażin mhux ma nibża minn xejn. Hemm affarijiet li nibża minnhom mela le. Imma minix wieħed li fejn jidħlu dawn l-affarijiet jiena tistgħu tikkritikawni kemm tridu, għajdu kemm jinkiesaħ, għajdu li qed niċċellenġu, ma għajdu li tridu, jiena ma nibżax, jien dawn l-affarijiet. U kien hemm kummenti fejn qalu li tolabx ma dawn l-affarijiet u għaxek, I'm sorry. Jekk ma taqblux magħhom dawn l-affarijiet, għandkom l-isbaħ option, unfollow, tarawx il-ghost hunt, feel free ġifieri, imma tiġux toqgħodu tgħidulna x'għandna nagħmlu. Move along, daqshekk, ibqa' scrollja. Sewwa. Jien dawn l-affarijiet jogħġbuni, jinteressawni, aħna dal-podcast għalhekk qiegħed hawnhekk qegħdin ninvestigaw dawn l-affarijiet u dejjem qegħdin nitalmu minnhom. Nista' ngħid dan huwa xogħolna. Ġieri tiġix toqgħod tgħidli isma' dawn l-affarijiet tilabx magħhom, ma dawn l-affarijiet aħna nilagħbu, ejwa. Ma jogħġobkomx, bqgħu għaddejjin. Dikinhar ta' Mark Doneo ħassejt li r-rage li kelli ġo fija kont isni użajt lejli nnifsi bħala catalyzer, bħala catalyst to make something happen. Fil-fatt ġara, bdejna naraw ħafna responses. Issa tajli allura kienet entità, ma nafx, m'għandix idea, però il-verità hija li għamilna sija u nofs, ma ġara xejn f'daqqa waħda bda jispajkja kollox. Mela, oġġetti ieħor li ġieli nużawh fil-ghost hunts huwa night vision camera. Naħseb dana użajnieh meta morna mal-pukka u mal-kurra, meta morna użajnieh ukoll tax-xitan. Ma' Charles u Ejwa, ma' Connie. U ma' Connie meta konna għal-wit. Da bażikament huwa night vision camera, nużawh għas-C5s ukoll. Għas-C5s bomba, ġifieri. Bomba, jiena għandi dawk l-erba' videos ta' dawk il-UFOs li ġbidna. Tipo kollox bih. U li għandu peress li huwa binoculars ġewwa, fil-fatt provajt infittex kamera li hija night vision, mhux daqshekk faċli ssiba, ja? Mhux faċli. Da l-problema tiegħu jekk mhux sejjer żballu necrop sensor, dana jiġi xi 85 mm. U 85 mm hija ħanajtek medium telephoto. Sewwa. Ideal li dan ikun 35 mm. Li inti jkun naqra wide angle biex niftehmu jew 24. Imma sfortunatament kif qal Mirko ġewwa provajnieh pereżempju ġil id-dar privata beda jġibilna at very close range. Imma biċċapparat interessanti ħafna. Battri tiegħu ma tispiċċa qatt. Ninsa meta niċċarġjaha ġifieri ġieli għamilt waqt C5 għamel 4 sigħat, battri tibqa' 90-95%. Jiena l-istess impressjonani dik it-thermal camera għandha xi 14-il siegħa betri. Marja Madonna. Tajba ħafna vera impressive.
Mela, dan huwa il-Flux 2 li kif għadna huwa fancy name għal-biċċa prodott ħanajtek. Dan xogħol huwa għandu żewġ functions. Ikejjel it-temperatura, meta jkun hemm fluctuations fit-temperatura, jagħmel ħoss partikolari u jixgħal il-bozzos ukoll skont li ma naħa it-temperatura varjat, u mbagħad għandu proximity sensor. Il-proximity sensors tiegħu tista' tissettjah b'4 modi. Għandek jew 1 feet, jew 3 feet, jew 5 feet, jew up to 7 feet. Issa 7 feet fuq kull naħa. Fuq kull naħa. Issa, is-7 feet jinfetħu ovvjament jinfetħu hekk. Sewwa, allura x'ħaj jiġri? Provaw immaġinaw il-field meta jinfetaħ. Iktar ma jkun il-bot iktar jitwessa. Eżatt. Forma ta' kon. Forma ta' kons, għandek żewġ kons. Mela x'ħaj jiġri? Jekk qegħdin iktar minn 2 min-nies qudiemu jew warajh, jista' jkun li qed jaqbad il-grupp ta' nies li għandu qudiemu. Fil-fatt, naħseb ġieli nnotajtu ngħid ħanissettjah maximum. Jekk naraħ li qed ifaqqal xejn nibda naqsu. Ħanixalu ħalli norikom kif jaħdem. Mela, ħanitfgħu fuq l-ewwel setting. L-ewwel ma ħajamel ħajorina dan id-dawl blu li jurina li xal, ħajibda jikkalibra bid-dawl aħdar illi jfisser li huwa 1 feet. U ovvjament issa at 1 feet qed iħoss idejja fuq in-naħa tax-xelluk u qed jorina li hemm xi ħaġa. Iktar ma nersaq viċin, iktar ħajwerzaq. L-istess ħaġa n-naħa l-oħra. Idum 20 seconds bil-bosos mixaw li nħallitina ċans li narawa, wara 20 seconds jarġa jirresetja, ovvjament da ħajaqbad l-irkub tejja, 99%, għal-kem qiegħed issetjat fuq 1 feet. Ħanarġaw naraw jirresetja u ħan ntellalu l-intensità. Intfit il-ħadra u r-resetja. Mela, ħantellalu l-intensità. Min aħdar ħajjex għal isfar. Hekk qiegħed at 5 feet, issa ovvjament ħajqbad l-irkob tiżgur. Intuħ ċans u tiġa qabad qed jaqbad minn ġiex naħat fil-fatt. Da jaħdem by proximity, bażikament. Issa, da jintuża bħala response. Il-biċċa kbira, apparti minn proximity, l-idea hija li aħna ngħidu l dawn l-ispirti dawn l-entitajiet ersaq lejn il-piramida. Waħda mill-mistoqsijiet li saqsuna ħafna kif jafu x'inhu ma piramida mobile u dawn l-affarijiet. Issa. Jekk dawn jeżistu magħna il-ħin kollu, li jena nemmen illi hawnhekk anki bejni u bejn Mirko hawn xi ħaġa li aħna maħniex naraw u maħniex niddetektjawha. Imma forsi m'għandix enerġija biżżejjed jew ma tridx tinterektja magħna. Daw jafu kollox. U għalhekk aħna ngħidu li dawn huma tricksters għax lilna jafuna inside out. U għalhekk inti tittuża dik li aħna nsejħu discernment. Jiġifieri l-inti mhux taqbad toħodha at face value ma tinti tibda anki jkun hemm xi medium tajlek qed tkellmek in-nanna qed tkellmek in-nannu. Jiena b'rispett kollu jiena ma nemminhomx dawn l-affarijiet. Jiena naħseb illi dawn l-entitajiet huma cunning, ħaxxejja, ħanuża l-kelma Maltija pura, biżżejjed biex jekk irid xi ħaġa minn għandek jurik faċċata, jurik maskla biex jitħaq bik. U jiena nemmen li dik hija xi ħaġa importanti bħala paranormal investigator, inti jrid ikollok dik li tissejjaħ discernment. Għax inti ma tħallix dal-entità jitrikjak għax nagħmlu mod inti tiġi tajlek medium isma' tikkomunika miegħek innan inti tiġi emotional, taqbad tikpi. Inti you are feeding it. Iktar qed tiffidja huma jaħdmu fuq dik l-enerġija tiegħek tal-emotions. Allora inti tipprova tuża dik il-tattika li inti tanalizza s-sitwazzjoni qabel ma tgħid isma' vera nikkomunika ma' xi ħadd li huwa ruħ mejjed whatever għajlu li trid.
Mela, biċċa apparat żgħir ieħor li xtrajna reċenti, di bażikament ma nafx kemm nista' norilkom hawnhekk. Dan huwa laser grid, hawnhekk kull ma taraw spotjatura jekk jirnexxilkom tarawha. Jista' jkun hawn wisq dawl ma nippruvaw. Eżatt, għax hemm wisq dawl. Però dali jagħmel grid jipproġektja grid ma' ħajt fid-dlam, mal-art, mas-saqaf. Bħalma rajna f'dik id-dar. Eżatt. Ta' provajnija. U l-idea hi li meta tgħaddi entità minn li jkunu shadows, ġeneralment ikunu shadows daw l-entitajiet. Inti ħatara dak il-shadow tgħaddi minn qalb dak il-grid. Issa, sfortunatament dal-apparat m'għandux ma jiġix b'kamera miegħu, allura x'nagħmlu aħna nużaw static camera. Allura għandna kameras bħal daw, dan huwa pereżempju DJI Osmo, nħalli ħjati, per eżempju ġili użajna l-kamera sta' Mirko, ġili konna tipo ta' GoPro jew biċċa action cam bħal di. Nitfaw aesthetic biex aħna jekk niddetektjaw xi ħaġa f'dan il-laser grid nkunu nistgħu naraw aħna naru għalilkom ukoll. Idealment tiġi poġġuta f'kamra fejn ma jkunx hemm traffic. Li tfajt hemmhekk taf li ma ħajidħol ħadd ħalli neliminaw żbalji mhux ikunu shadows ta' għadda Mirko bil-kamera, għaddejt jiena, għaddejt Annelies jew whatever xi ħadd. Ideali tkun ġo kamra iżolata għaliha. Fil-fatt irdu noqgħdu attenti wkoll, semmejnija meta konna ġo dik id-dar. Faċli tara biċċa traba tgħaddi minn qudiem il-laser tajt iwa morb. Jiġifieri meta nużaw xi ħaġa hekk taf kif tittuża l-loġika. Għajdek laser it's a high power beam. Sewwa ġifieri jekk nixal da huwa laser ukoll. Issa kieku hawnhekk qegħdin fid-dlam nitfu l-kamera hawn nitfu d-dawl u tibdew taraw tolqot xi traba tgħaddim qudiema traba jew nemusa jew whatever, dik inta ħataħsibha orb, speċjalment fuq il-kamera. Il-kamera speċjalment jekk kien hija tkun qed taħdem kif qed jgħid Mirko fuq apertura miftuħa, tidħol dik li tissejjaħ il-kelma teknika hija bokeh, l-out of focus, sewwa. Mel-oġġett ħajjikber ħajintefaħ. Riċenti xi ħadd bagħat li ma nafx fejn kienu għall-ismu għalli jara l-orb. Għatlu dika mhijiex orb, għatlu dik hija sempliċement trap tagħkom intom u mixjin mill-ħwejjeġ tagħkom, intom u tirfsu fuq l-art, ttellaw labra. Speċjalment Malta li aħna nibnu bil-ġabla tal-Franka. U żgur. Apparti minn hekk Mirko għandek żewġ fatturi oħra, speċjalment meta tidħol ġo postijiet li jkunu antiki. Għandek l-umdità. L-umdità inti ma taraħħiex, imma fil-verità l-umdità hija partiċelli tal-ilma. Sewwa qegħdin suspended in arja anke hawn għandna, għalkemm aħna maħniex narawhom. Kieku kellna nitfu d-dawl issa. U nixgħal beam dawl. Ħabbli taraħ isu bħal duħħan, bħal mist. Ma tkunx daqshekk tidher għax ovvjament tkun ftit. Malta pajjiż li ġieli telat 90%, 95% ġieli 100% l-umdità ġifieri. L-umdità tal-biżaħ se wara ġo post antik. Mbagħad għandek il-fattur ieħor, għandek insetti, aqbot. U kif rajna f'ta Fabio firfetelli ukoll mill-mod. U dawk iktar jiffakjaw għax kumparat ma' insetti jimxu bil-mod. Eżatt. Li taqbad fuq il-kamera, pereżempju jiena nara ta' Fabio. Kont ħanibatilkom, kont ħanajdilkom, ostja taf li rajt xi ħaġa għaddejja fis-sema, tixal. Irid insib it-timeline tagħha u nibatielek. Imma rajt qisha bħal x'tgħidilha bħal ngħidulha shooting star ha. Rajt bħal shooting star għaddejja. Dik setat kienet biċ-ċansett. Jiġifieri il-kamera aħna kultant kull ħaġa li naraw fuq il-kamera UFO, isma' ghost, isma' orb. U biex insaħħaħ l-argument tal-ewwel, anke f'ta Fabio, jekk tinnotaw, tant nuża apertura għolja li mill-bot tista' tara d-distinzjoni bejn il-baħar u s-sema.
Ġifieri daqshekk hija apertura għolja, 0.95 ġifieri għal-min jifhem. 0.95 ġifieri laqas 1.2 qegħdin nitkellmu għandek apertura miżerjament miftuħa hekk. Sewwa. Għax ikkomparata ma' F22, F36 pereżempju li hija ponta tal-abra. Sewwa. 0.95 qegħdin nitkellmu il-lens miftuħa l-wisa tal-barrel tagħha kollu. Ġifieri ara kemm qed tidħol dawl. Ara kemm qed tidħol dawl. Biċċa apparat ieħor li aħna nużaw, però rajta tintuża anki Ghost Hunters oħra huwa radiation meter. Ħafna saqsewni fuq ma għala tużah. Ma nafx. Rajthom jużawh barra minn Malta, l-Amerikani speċjalment radiation meter. Darba kellna respons radiation meter ma' Tri-Field il-ħin kollu f'ħin idoq kollu. Per eżempju, Tri-Field huwa radiation meter ukoll. U kellna il-signal u li fuq it-tnejli huma ġifieri qed nikkonfermaw hawnhekk. Illi da mhux biċċa tojda qed jaħdem, qed jagħmel xogħlu. Issa ħatajli paranormali, le mhux qed ngħidilkom li paranormali, imma jekk kien hemm xi tip ta' radjazzjoni fl-arja. Ġiet imkejla kif suppost. Ta' min jgħid li kien hemm bej 10 darbiet u 15-il darba iktar mill-livell normali. Eżatt. Xi ħaġa li rid ngħid ukoll fuq il-Flux 2. Il-Flux 2 għandu difett żgħir. Il-bettri tiegħu tiċċarġaħħa llum tittużaħħa llum. Miegħu xtrajt del-powerbank. Insertat kienet b'offerta kienet €10 u għertit għax powerbank vera b'saħħitha. U nitfaħħam għal-kollezzjoni tal-powerbanks li għandi ngħidlek. Mela, issa nixtieq ngħaddi fuq il-famużi applications. Ejwa, hot topic. Mela, hawnhekk għandi 6 applications, għandi 5 minnhom tal-istess kumpanija illi l-iktar li jintużaw ma' Ghost Hunters Amerikani. U għandi application oħra li xtrajta vera kienet cheap sissa dnaqat ma' użajnija. Moġbitnix għal raġuni waħda illi il-klim li tiġġenera ma tajdumx. Sewwa, titiżżomm il-mobile fidejk u jiena dika ma toġobnix. Kemm jista' jkun il-mobile li rrid inħalli hemmhekk bi speaker ħalli aħna waqt li qed induru u nsaqsu d-domandi mhux irrid noqgħod moħħni fuq l-iskrin. Mela, hawnhekk għandi application jisimha GhostTube. Din il-GhostTube bażikament hija l-iktar waħda li tarawna nużaw. Hija l-iktar waħda ħanajtek milli forsi mhix konvinċenti assolutament le għax it's randomware generator, kull manda 2000 kelma ġo fiha, mhux kelma. 2000 sentenza. Sewwa għax take note. Għada kemm qalet kelma pereżempju, mhijiex kelma, sentenza take note. Di taħdem. Always. Raġa qed tajt ċertu kliem ħambaxxielu ħalli ma toqgħodx ittellifna. X'qed tagħmel bħalissa? Kif qed taraw hawnhekk hawn dil-kalamita. Qed taraw dan il-bar il-ħadra. Lejn nofs tal-mejda. Tajjeb hekk bomba. Hekk. Mela ħanaqbad dan il-mobile. Għandi kalamita hawnhekk sewwa tal-quadlock. U ħanamela taħta, ara x'ġara. Ġifieri hu vera jaħdem, qed jaqbad EMF. Issa, minn dik l-EMF randomly, pereżempju issa kemm qal absolutely, imma ovvjament fejtlu s-sound. Qed jirrikordi, qed jiġġenera dawn il-kliem, daw is-sentenzi. U għandek fejn tista' tarhom, ġifieri jekk immur fuq dan il-ktieb hawnhekk ħajgħidli bil-ħin u bid-data x'qal. Absolutely, always to take note. Sewwa, ara, 27 April 11/11 importanti, numru favorit tiegħi, għallinna next to me, u ftit qabel għal dangerous, da meta konna ma' Fabio. Sewwa. Xi ħaġa li toġobni fih dal-apparat, dal-application illi qatt ma użajniha, illi għandu l-kamera wkoll. Ġifieri nista' nixgħal il-kamera, nista' nirrekordjaw nixbet ir-ritratti wkoll, ħalli jiena dak li tkun qed tajt x'darba nipprovawha wkoll nixbdu biċċa video u tiġġenera l-kliem. Sewwa nkunu nistgħu norwilkom ġifieri fuq l-iskrin ukoll. Fija ċertu functions oħra tista' tibdilha leħena
Għax per eżempju ma' Fabio bdejna nirreferu għalija għal-mara, għax ovvjament leħen ta' Bla mara. ma tritu. Bla ma trid. Pero kif ngħidu dejjem, this is just taħdem b'algoritm. Sawa qed tiġġenera random words. Il-ħin kollu qed tisma' fil-fatt. Ejwa, listening. Fil-fatt Ħarsu lejdi. ninsistu wkoll li ma nkellmux bl-Ingliż għax forsi għandha xi software fiha Eżatt li tifmek. li tifmek. Ma nimmaġinax ta' ma Ma nafux, Ma nafx. Eżatt. Għax jiena s-disa sewi li kif Kit jitkellem bil-Malti u tirrispondi bl-Ingliż. I mean, hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq application, m'aħniex qegħdin nitkellmu fuq. Jiena provajt ukoll nfittex bliema mod tikkonverti d-data kif tażel l-sentenza ma stajtx insib. M'hemmx Mirko. Literally it's random. Ġieli kien hemm risposti li qalet li kien bdew jagħmlu sens li. Ma għejn, eżempju, jiena xattew ħafna fuqha, għax peress li hemm 2000 kelma fir-repożitorju u 2000 sentenza, ġeneralment. Li huma ħafna ta' let's face it. Ma jkunu naħseb jekk ikun jiena ħan programma dik l-app, mhux ħantijak li hemm bħal jien naf. Ħanktab banana fiha. Mhux eżatt. Allura ħanktab ghost. Bla ma trid isek diġà bajjiż minn nafisha bħala. Eżattu. Per eżempju, dagger, knife, surgeon, doctor, daw kollha qalithom daw il-kliem. Ejwa. Issa, tajli għala tajt doktor. Namlu mot jena bħala Ghost Hunter tinsaqsi inti xinti, inti min inti, u taqbaz di tajli doktor, l-olla għalet doktor, mela dan doktor. Soldier. Jista' jkun hemm istanzi wkoll Malta ma tantx nistgħu nagħmlu, ma fejn inti tagħmel Ghost Hunt ġo sptar abbandonati ġifieri. Eżatt. Issa ħana konna ġo ċimiterju għaltinna surgeon. Li tajli ma jistax ikun hemm surgeon mitfun hemmhekk, iva jista' jkun. Imma it's random. Imma again, fis-sens jiena nemmen li jekk inti trid tissib connection ħassiba connection. Eżatt. Issa kien hemm istanzi fejn qaltilna ismijiet darba qalet Catherine, qalet Brendan, qalet Marta. Sissa mill-ftit li stajna nagħmlu riċerka fuq qatt ma kien hemm isem li kien actually relatat mal-post jew xi ħaġa. Pereżempju ħanajlek kif kienet tkun xi ħaġa nagħmlu mod qegħdin fuq qabar lapida. U qed nara Kit miktub fuq din il-lapida. U da jgħid Kit. Hemmhekk ejwa. Hemmhekk. Xorta ma ngħidilix ejwa ta' ma ġanni naħseb. Illa ngħid istija Għalina kontent alla kieku. Żgur għalina u n-nies ara x'jagħmlu kieku. Qalet Kit. Jew immaġina tajjat lili jew lilek, pereżempju Mirko tajt Mirko. Le kieku fucking xi ħadd programma Mirko tajt Mirko tad-doluri, Biex jekk issa Mirko ma nimmaġinax li qed hemmhekk, imma forsi la hemm Marta, la hemm Catherine u la hemm ma nafx qalet iktar Kate isem Ingliż. Nimmaġina qiegħed hemm, imma Mirko ma nimmaġinax li isem Taljan ħajkun qiegħed hemmhekk. Ġifieri di oħra trid tiġib qudiem għajnejk. Di mhux ħassemmilek l-ismijiet kollha. Mhux hekk. Fint, qatt ma ħatajlek Johnny, John ħatajlek pereżempju. Mela, application oħra li użajnija meta konna il-Berix. Il-Berix li hija l-SLS kamera. Ejwa. Bażikament l-SLS kamera x'tagħmel dina taqbad il-figura androġena, l-figura ta' bniedem. Per eżempju, ħaniprovu ma nafx kemm ħadd tiġi tidher fuq il-kamera. Qed jirrekordja Kit ħalli fil-każ ma noqogħdux. Le, il-mobile bħalma milna. Nagħmel hekk, mela jew kellha irrekordja u bat l-klip. Eżatt, orrejt nistgħu wkoll. Ħanagħmilha fuqek, ħanirrekordjahha. Bħalissa Mirko tixejjer u issa ħataraw dan il-stick figure. Spera li t-rekordja di. Le, sorry. Issa t-rekordja. Mela, ħataraw dan l-stick figure ixejjer bħal Milko ġifieri qed jorini rasu, qed jorini t-torso, qed jorini deħ it-tnejn li huma. Mux għat jorini saqajh, per eżempju. Moħbin. Waqaf hemmhekk. Dika tissejjaħ l-SLS kamera, bażikament tintuża mill-Ghost Hunters ukoll. Jiena li daqsxejn xettiku fuqha bħala għaxi essaċ il-sija sensor u sija lens tal-kamera mhux qiegħda biex tara affarijiet beyond il-wavelengths li jaraw għajnejna, ġifieri. Daqshekk ġifieri jekk jiena nemmen li jekk narwa bl-SLS ħanarwa bajnejna. Eżatt. Pereżempju meta konna l-Berix
ma nafx jekk tiftakarx, kien hemm rokna fejn bdiet Torini li kien hemm figura. Kien hemm xi lines impenġijin Kien hemm lines mal-ħajja. impinġejn. Ġifieri b'xi mod bdiet taqqadhom paredolja, dik hija paredolja tal-kamera. Issa ta' min jgħid ukoll, forsi ma nixtieqx nidħol tekniku ħafna, ma tiġi li semmejta int ukoll. Meta jkun hemm dawl baxx, u jipprova jolli l-ISO, meta jolli l-ISO ġifieri letteralment da jkun Is-sensor jiġi iktar sensittiv. is-sensor qed titih iktar elettriku biex jiġi iktar sensittiv. U dak huwa prone li inti tella grain jew noise. Issa ħafna drabi dak il-noise il-mobile tipprova jinterpreta x'inhu. Eżatt. U faċli ħafna ġifieri li fil-grain jibda jaħseb li hemm shapes li ma jeżistux. Eżatt. Fil-fatt dik hija waħda mir-raġunijiet għalfejn uża lens b'apertura għolja biex jinkemm jista' jkun innaqqas mill-artifacts li jagħmel is-CCD. Eżatt. Issa xi ħaġa li tajjeb illi ngħidu wkoll li sensors ġeneralment ovvjament jaħdmu b'RGB, red, green and blue. U l-green channel huwa double, huwa doppju, u l-green huwa l-iktar wieħed powerful minnhom kollha. Għax ħejġrek ikollok grain noise, aħna ngħidu fid-digital nsejħulha noise, fil-analog konna ngħidu grain. Ħadra u ħafna ma' xulxin, iktar ma jmissu ma' xulxin, dik iktar faċli tagħmellek dik il-figura li l-moħħ tal-bniedem bil-paredolja jgħid ara rajt wiċċ, rajt parajnej, rajt ħal. Qabel ma nara xi ħaġa vera konvinċenti bħalma ġieli semmej dak il-ritratti li għandi jiena illi ma nistax nispjegahom, minix ħanoqgħod ngħid isma' rajt biċċa shadow qed ngħid qed nara bniedem le mhux il-każ. L-SLS kamera pereżempju ġieli użajt għad-dar. Għandi lampa fil-kurutur pereżempju u ħdejja tidher letteralment figura b'saqajja mdendlin. Bil-qeda fuq is-serta fuq din il-lampa. Din il-lampa hija salt lamp fiha daqshekk. Sewwa mixawla. Tidher bl-SLS kamera u kull meta nagħmilha. Tidher figura bil-qiegħda. Ara jirnexxilek tiffilmi biċċa. Filmi għajt għandi xi biċċa sa norielek. Qed banda l-saqajja. Hekk figura żgħira hekk. Ma nafx x'inhi, issa meta inti tħares lejn is-salt lamp, taf li s-salt lamp mhix polished u tkun naturali. Jekk toqgħod tħares lejha b'xi mod ħatara wiċċ ta' bniedem, ħatara figura ta' bniedem. Ta' daħdek. Tkun qed taqbad dik. Bħal meta tkun din l-istess naħseb jiena bħal meta tkun qiegħed fuq il-loki u toqgħod tħares lejn il-patterns tal-madum u tibda tgħid lalla dak qisu dragun u dak qisu l-infant. Vera. Din li qed issemmija kollha vera. Meta kont żgħir, kont inkun fuq it-toilet għand in-nanna u kellhom madum qisu. Tagħna travertina allura fih ħafna shapes. Eżatt, l-istess ħaġa. U kont nara letteralment ġifieri rasta naġa. Kont nara pupu nanu għaw bil-xtajlu għaw bil-barnuża. Ġifieri dan hija kollha paredolja. Sewa, kollha paredolja bħal meta inti tagħmel it-toast, ħraqtu u qed tara jinnaf wix ta' Kristu fih pereżempju nġraw kemm il-darba. Fil-fatt hemm jiġifieri segwaċ li ġieli ħadu screenshots u tafawhom fuq il-links li jidhru ċuħ. Biċċiet minnhom eżempju il-biraħ l-ewwel stess Natal tella screen grab minn dik id-dar privata. Fucking witch perfett, ġifieri tal-ostja ma tkunx tista' paredolja. Ma tkunx tista' tajċeju. Le, jena, it's not proof. Ta' min jgħid l-eżempju xi ħaġa bħal dik li toħod li kważi 30-40 sija biex neditja ġifier il-footage inkun fucking rajtu. Ġeneralment nibgħat eżempju recordings dilek tismagħhom ukoll. Mela. Ġieli saqsuni titfax daqshekk mużika għallek ikun hemm xi ħaġa li ma smajtix inti nismaħħa jiena nassigurak li nkun smajthom fucking bda l-apparat nisimgħu 10 darbiet. U di hija xi ħaġa li saqsew li wkoll iċċekkjajtuh il-recording kollox niċċekkjaw. Riċenti Mirko għax naf li kellu 3 tad-dar, pereżempju inti kellek 3. Inti smajt l-analog u jiena smajt ta' daw 2. Waqt li qiegħed xogħol ġifieri tfajt AirPod ġew id-dnejja għaddej kull ma nisma' static ġifieri volume għoli u naħdem flok qed nisma' l-mużika bħalma nagħmel is-soltu qed nisma' static.
Xorta ġifieri. Ma smajt xejn. Għalkemm battilek jiena nkun smajt xi ħaġa. U li naf, ma smajt xejn ġifieri. U apparti minn hekk jiena mhux ħanisma' tikk u ngħid il-lost hemm xi ħaġa fis-sens. Fil-fatt minnhom x'għatlek Mirko. Għatlek minnhom smajt issa qampina d-doq. Għall-ewwel isni nħsat, imma mbagħad ftakart illi ġu dik il-kamra se daħlet il-qattuża. Mela ma kellha ġonġol. Ġiedi biex taf kif jagħmlu ta' test farfret, inħasslet, jinnaf u daqqet il-ġonġol. No big deal, I mean ġonġol. Sa ta' kien whatever. Per eżempju, meta konna ma' Fabio, smajna l-kanċell il-firrol faqqas, fortunatament ma ġiex jinstema. U ġifieri, ara biex infijem in-nies, eżempju f'dik il-każ partikolari kien hemm mikrofon fuq Annalise, mikrofon fuq Fabio, mikrofon fuq Ekkit. Jien għandi l-aċċess li nisma' kull channel b'mod individwali. Issa nkunu qegħdin naħdmu wireless receivers u transmitters, jekk dak il-ħoss huwa iktar baxx minn noise li joħloq id-device innifsu jiena ma nkunx nista' nisimgħu sew. U inutli ġifieri inti x'jien naf xi 50 dB u nisimgħu fis-sens inkont titnejjek bihom. Jekk ma jekk ma nistamax ċara ma tantx hemm ħafna x'nagħmlu biha. U aħna mhux it-tip ta' l-investigazzjoni li nagħmlu. Jekk m'hemm xi ħaġa konkreta, inutli noqogħdu niħħajpjaw għax long term naqgħu għandnik. Le, dika Mirko xtaqt nenfasizzaħħa għalhekk l-ewwel semmejta. Aħna ovvjament, aħna content creators, aħna ovvjament, aħna nixtiequ li jiġri xi ħaġa ħalli anke intom anke aħna nagħmlu kuraġġ u intom ikolkom xi ħaġa xtaraw tipo taħdu pjaċir. Però aħna maħniex ħaniffejkjaw xejn, jiena ara ma rridx ngħid jien l-integrità nemmen ħafna biha. Sewwa u fil-bidu meta bdejna nagħmlu l-ghost hunts, naħseb l-ewwel kelma li kontatt lek Mirko tiftakar u jiena askelli għalfejn ngħidilek għax naf x'inti. Imma għatlek Mirko għatlek jiena tafx ma nixtieqx ma neħħajpjaw xi ħaġa li mhijiex vera. Ġifieri ma rridx niffabbrika xi ħaġa biex ngħidu l-nies kemm ferħu biha, no, that's bullshit. Il-missjoni tagħna mhijiex dik, il-missjoni tagħna aħna to uncover the truth. Is-sekka aħna ħanqogħdu nifjuwiljaw il-hoaxes u l-imbarazz ta' għannik. In-nies jindunaw tal-li qed titnejjek bihom ġifieri. Ma nemmenx biha jien illi. Apparti minn hekk issa wara 3 snin u fuqhom nagħmlu l-podcast, jiena naħseb kieku noqogħdu nitnejku bin-nies ma jkollniex eżempju. Jiena naħseb li aħna pubblikajna l-aqwa ritratti ta' UFOs u l-aqwa ritratti fl-operataj ta' ghost. Ġifieri kieku nitnejku bin-nies naħseb ma jafdawnix, mhux naħseb ċert ma jafdawnix. U kieku jtuni permess għandi ġiex ritratti oħra nippubblikhom ngħidlek il-imbelħu Malta. Imma m'għandix permess. U jiena dik oħra nemmen biha, insemmija ma jimpurtax ħadd ma jaf min huma u ħadd ma jafx qatt morejtu dar ritratt. Insemmija għandi dritt insemmija, ma aħna nirrispettaw il-privatezza ta' dak li jkun, ġifieri anke meta morna ġu dik id-dar privata bl-ebda ħin ma semmejna l-persuna bisimha, ma semmejniex affarijiet oħra, ġifieri b'rispett lejha u lej id-dar. Nemmen ħafna bihom dawn l-affarijiet u naħseb anke tindunaw anke l-mod kif nitkellmu. Warajt kultant in-nies jikkritikawna forsi kultant tajt taħrablek xi kelma ħanajdulek kif jitkellem kull Malti li jeżisti bil-qassisim kollox. U m'hemmx għalfejn jissemmi l-ostja u m'hemmx għalfejn jissemmi hekk kollu bullshit bir-rispett kollu. Ma nemminx b'dal-imbarazz. Sewwa il-Malti jekk magħmul, il-Malti jekk jitkellem kien hemm min kritikani għax kultant f'xi ghost hunt impejjeb sigaret. Ma importanix, that's me. Qegħdin fuq podcast fuq YouTube u nista' nagħmilha jekk xi darba nkunu posti ieħor u ma nistax hekk ħaġa oħra. Suppost it-tfal ma jarawx. Le, mhux jiena nispera li t-tfal ma jarawx. Eżatt. Għax jiena naħseb li it-tfal mhux għax it-tfal boloħ, imma meta tkun għandek żgħir ma jkollokx dak il-moħħ kritiku li inti tista'
ċertu affarijiet taddihom il-passatur kif suppost. Anzi, jekk qed ħajru tfal jarawhom, fakken le. Le, ma ngħidx hekk ta' Mirko, ħanajlek jiena hekk hemm xi ġenituri li t-tfal tagħhom ma jiddejqux li jaraw dawn l-affarijiet. Jien mhux ħadd niddejjaq ngħid jiena t-tifla tiegħi kellha xi 7 snin meta arat The Exorcist pereżempju l-ewwel wieħed. Kieku għadxi darba t-telasma tara xekk jew tara xekk. Imma jiddependu wkoll. X'inhu l-approach tiegħek lej is-suġġett ukoll fis-sens. Jekk mara di xi ħaġa li fil-privat niddiskutija ħafna jiena anke r-reliġjon jekk ċertu kunċetti reliġjużi u mhix tajbin biex it-tfal jagħmlu sens minnhom. Eżempju l-eternità, sija l-ġenna u sija l-infern. ċertu affarijiet meta tkun żgħir, jien niftakarni ġifieri nqum fit-tlieta ta' filgħodu u moħħi qed jaħseb xi ġifieri tmur x'imkien ieħor għal dejjem. Il-kunċett tal tmur x'imkien ieħor u l-ħin ma jispiċċa qatt ma kienx tagħmel li tajjeb xejn. Ġifieri titapproċċja s-suġġett speċjalment fejn jidħlu tfal mod delikat ħafna. Jien ikolli nagħti parer personali aħjar ċertu affarijiet tevithom speċjalment tfal. Ma biex miegħek ta' fuqha. Ħanajlek għalfejn, qed nitkellem minn esperjenza tiegħi personali. Jien kelli tfuliti kelli ħafna constraints fejn jidħlu dawn l-affarijiet. X'ċara, ħaġ kbir bil-moħbi naqra okkult dal-affarijiet kollu ġifieri UFOs, ghosts, whatever. Kbirt, l-lum għandi 48 u tafu fi xijat. Xaġa li marriċ naddet tifla minna kienet illi meta kienet tajli isma jien ħanara dak il-film. Ara li trid. Jien tifla qatt ma batta l-qoddis per eżempju għaliex meta kienu jibatuni l-qoddis, eżek batni penitenza. Fimt? Konna nispiċċa mmur ġole li niġri dak iż-żmien ta' tfal li konna ġifieri niġru fl-eliqiem ta' xbiex. Jien għalfej jien ħammur noqgħod nobbliga lit-tifla tiegħi isma' mur qoddis kuljum, mur ssibtu l-ħadd u x'kien lebes il-qassis u x'kien il-Vanġelu. Jiena b'rispett kollu jiena t-tifla tiegħi qatt ma ġalta tagħmel dawn l-affarijiet. U qatt ma ċaħħatta milli tagħmel affarijiet, ġifieri jekk tittara film. Tara The Exorcist, Chucky ma nafx kemm il-wieħed hemm, kollha rathom ġifieri kienet ta' żgħira. Ġara, kibret it-tifla tiegħi u minflok ġiet bħali. Illum ma jinteressawix dawn l-affarijiet għaliex kif tajt il-kurzità qatata. Eżempju, ħen jieħdu dal-każ speċifiku The Exorcist. Jiena m'għandi ħankun onest m'għandi ebda problema li tfal jaraw The Exorcist, għandi problema biss. Jekk imbagħad jgħidulhom isma' dik possession vera u jekk Alla ma toqgħodx bravu jidħol fik jibdik għandi problema li inti għax dak ma jafx hekk m'għandux esperjenza biżejjed biex jkun jaf hekk vera jew le. Ekku. Minn dik għandi mhux li jarawha. Ekku. Jiena meta kon żgħir xi ħaġa kienet fucking tinżil li jaħsel. Jiena niftakar naf li ħajt u n-nies ġifieri għax meta daħqu bija n-nies. Wieħed mill-films l-iktar impressjonani kien il-Blair Witch Project l-ewwel wieħed. Dat nitkellmu nafx kemm li ilu l-ħareġ. Dak ħoloq ġeneru kollu kien. Eżatt, kien l-ewwel found footage u għandi kun dak kien. Ejwa. Dak bellawa lin-nies li kien ta' vera. Dak kien marketing campaign tal-laqgħa qabel ukoll ġifieri. Dak kien wieħed minn dawk il-films li għamil 3 li ma norqodx ġifieri. Astja. Dak sa fuq il-kartun tal-ħalib fil-verità. Mela. Printjaw wiċċ l-atturi fuq il-kartuna tal-ħalib missing person. Dak kienet marketing kbira u dik. Isserħilu li it's based on a true story, Joe Berkitsville ġifieri u darba konna kaverjajni għand l-istorja fuq podcast minnhom. Però ovvjament dak il-film, dak il-found footage, mu found footage xej u kollu bullshit. I mean, kienet kolla Mela, le. Movie. Production kienet. Però jiena kien impressjonani dak iż-żmien. Ma nafx kemm il-sena ilu l-ħareġ, imma ndikun ilu 30 sena żgur.
Forsi ħanajtu xxata minn fit-2000 minn iċċert. Għalek, Min kważi iċċert. 30 sena mela 26 years. Xi ħaġa jekk nimmaġa xi dak iż-żmien kien ħareġ. Jiena di tal-paranormal investigation hija xi ħaġa li llum il-ġurnata meta bdejnija jiena u inti dil-biċċi xogħol konċettiku ħafna fuqha, tiftakar kont għatlek ghost hunting, I mean. Serħilu jena nixba nara shows ġifiri ta' daw il-ghost hunters Amerikani. Per eżempju, kont insegwi wieħed, l-lum mux madux jisir, splitjaw l-lum il-ġurnata madux, wieħed minnhom madux ghost hunter, għax għaddew minn esperjenzi vera koroħ. Għal-kem nemmen li ħafna mill-videos tagħhom huma fake, ġifiri. Għatallimt ċertu teknika, ċertu equipment u l-affarijiet li għamlu. Proġett li għandi l-qoddim li nixtieq nagħmel hija dik li jgħidula il-blind communication bażikament. Fil-basket hemmhekk għandi żewġ walkie-talkies ukoll, nġorrom dejjem miegħi xorta. Bażikament jien niġi blindfolded ġo kamra waħdi fid-dlam. Ikolli static kamera fuq, jiġifieri jkolli bħal night vision kamera. Jien nilbes AirPods bin-noise cancelling, ikolli walkie-talkie f'idi u jkun hemm jew inti jew analis bil-walkie-talkie ieħor. Xi ħadd minnkom jibda jsaqsi d-domandi u jien ma nismagħhomx dawn id-domandi, jiġifieri inti ma tgħidhomx l-walkie-talkie. Inti l-walkie-talkie tiegħek qed tużah biex tisma' lili. Jiena bl-AirPods ġew id-nejja jkolli l-application mixawla. U l-klim tibda tiġġenera l-application jien nibda ngħidu fil-walkie-talkie. Xogħolok inti min-naħa l-oħra tistaqsi fuq il-walkie-talkie. Tistaqsi l-mistoqsija. Jien ma nismaħħix il-mistoqsija. L-idea l-entità ħad tipprova tirrispondi lili through l-application, ransomware generator. U jiena ngħid il-kelma li tkun qalet ġew id-nejja out loud. U xi ħadd jiktibhom llum il-ġurnata m'għandniex għalfejn għax l-application nifisha tirrikordjhom. Fl-aħħar mbagħad naraw xi jkun ħareġ minn din is-session. Issa xi ħaġa li importanti li rrid ngħid ukoll il-ghost hunting ħanajdulu hekk oriġinarjament beda għal-ħabta tal-1800s. Fi żmien the age of spiritism kienu jgħidulu. Bażikament daw kienu nies sinjuri, kienu jiltaqgħu minflok imorru għal-kafe d-dar. Kienu jmorru jagħmlu dawk li jissejħu seances. Sewwa. Ovvjament imbagħad ġiet introdotta il-Ouija board li eventually mbagħad il-Mattel xtraw il-patent tagħha u bdew jimmarketjawha bħala logħba. Saqsewni ħafna nies għaliex Ouija board qatt ma użajtuha jew divination rods. Hemm xi ħaġa oħra wkoll li qatt ma użajna se nitkellmu fuqha. X'inhija? Il-sweep radio. Dik kont ħanalaq biha fil-faddik. Kif ngħidilkom u kif naħseb indunajtu, ma nibżax, però Ouija board ma nixtieqx nagħmilha. Ghost hunt. No, ma nixtieqx nagħmilha. Tajlix differenza bej qed tistaqsi u qed tirrispondi kil-flux tu u l-Ouija board. Ma nafx hemm din il-hype fuq il-Ouija board illi idbeżza lil kulħadd ħanajtek li tista' tiftaħ portal xi ħaġa tiġri warajk, tetteċċja miegħek. I mean, jiena forsi orajt jien ma nibżax imma forsi ma rridx illi nieħu xi ħaġa miegħi id-dar laqqas. Sewwa. Apparti minn hekk ma rridx nagħti ideat il-ħadd ieħor. Ma rridx niġi bħala qed nippromowtja l-użu tal-Ouija board ukoll hawn Malta. Dik oħra. Tajli għaliex tipprattika CA5, għaliex tuża l-fluxtometer. X'differenza hemm bejn Ouija board biċċa planxett fuq biċċa board u dik. Li hija xi ħaġa teknoloġika bażikament qed tgħidlek iva jew le l-istess ħaġa.
U inti qed tistaqsi l-mistoqsijiet u dik qed tirrispondik. Le, jiena nemmen li huma kollha għodda, kollha l-istess għodda, inkluż is-CA5. Ma nara l-ebda differenza bej CA5 u Ouija board, pero kif qed ngħid ma nixtieqx li nippromotja din għax naf xi ġri issir mainstream, kulħadd jibda jitħajjar jixtri waħda l-lum minn fuq tiegħu tixtri waħda €5. Di letteralment tista' bħal ma' sajan rrit waħda mill-filgħodu għal-felaxija u printija, ġifieri. Jekk titnamillek Ouija board jiena kif trida customized, xi titnamillek background bil-kelba fuq wara, nagħmililek I mean Ouija board. Just board yes or no, A sa Z minn 0 sa 9. Dik kolmi. Ma nafx, ma nixtieqx nipprovaħħa. Għal-qassa l-lum najt li ma nixtieqx nipprovaħħa. Mela semmejt li l-FP, l-Sweep Radio. Hija xi ħaġa li sissa fit minn Ghost Hunt sadna qatt ma użajniha. Ma nużaħħiex. Ir-raġuni hija li bażikament kull ma hija dika shortwave radio just at sweep at different rates. Tista' tissetjalu rates, tista' tissetjalu il-length ta' kemm idum is-sound, ġifieri inti qed jisweepja channels. U qabad iva biex infehmu n-nies ġifieri 91.2, 91.3, 91.4, ibda jisweepja u jibda jaqbad. Tista' tagħmilhom ukoll inti 91.2 pereżempju li semmejt inti id-dum ġis-sekondi fuqha. Tista' tissetjaħħa 3 sekondi. Għax ħajjiġri minflok ħatajlek Mirko ħatajlek mir u mbagħad 92.4 qalet ba. Mela minflok qalet Mirko sa qalet mirba. U inti dik il-mirba aħna moħħna jgħid ara qal whatever għaliva għax mirba jiena ma toġobnix. Fil-fatt jiena meta nirrispondi n-nies fuq il-kommenti u jistaqsuna l-fejn ma nużawiex, l-ewwel nistgħu xi darba nippruvaw. Ħalli nkunu provajna kollox, però hija naħseb l-inqas għodda li għandha valur xjentifiku. Eżatt. Eżempju tgħidli l-kejtometer xjentifiku iwa sa ċertu punt qed ikkejjel xi ħaġa li qiegħda fl-ambjent vera. Ma jiena fejn lost jiena f'daqqa baċ biċċa minn John Bandi u biċċa minn Alfred Zammit u għaqad. Eżempju jiena kien hemm istanzi fej rajt u smajt dal-Sweep Radio jaħdem. Kienet jaqbad biċċiet minn opera, biċċiet kif il-lost jiena x'ħanajt. Darba meta monna Bermula tiftakar Mirko? Għal hemmhekk qed nirreferi. Għal dik għax tfakkartni fl-opera, badna nitqu, aħna bdejna ngħidu x'ġara bad, fimt. Allura ma nafx jiena naraħħa li tajli allora kif temmen il-randomware generator, alright, għandek punt tal-fejqasi. Le ma nemlux, assolutament. Fil-fatt, naħseb jisimgħu kull darba li toħorġu inti naqbad għall-angerger jena. L-ewwel ngħidha mhux għax nemlu biha ma. Vera kontent, tajjeb, ma rridux nitnejku bikom ngħidulkom isma' l-ostja. Jiena lek dejjem ngħidha Mirko, għax jiena ma nkunx irid dak li jkun jgħidlek daw fimt mela lat jużawha huma isa xi ħaġa. Però għati konna ħafna kommenti sbieħ, n-nis tintoġob dil-bicċi xogħol li nixtieq ngħid u nixtieq nagħlaq biha hija. Saqsik xi ħaġa qabel nagħlqu wkoll. Mela għajli. Hemm xi ħaġa minn dal-equipment li hemm li tixtieq iżżid miegħu, hemm xi ħaġa li għaliex ukoll. Iva, per eżempju, dik il-biċċa apparat li tkejjel il-vibrations tal-art, tfajta fil-kart għadna ma xtrajti xi mument nkun naqra qiegħed mhux ħażin ngħid ħanfaqħa. Per eżempju, nixtieq nibdel il-laser grid. Ma impressjonanix bħala prodott dan il-laser grid hemm ħafna ħjar minnu, hemm wieħed jiftaħ ikbar.
aħdar, allura l-kamera aħjar, dana aħmar. Hemm apparat ieħor hemm diversi apparat, pereżempju jien nixtieq full spectrum kamera pereżempju, jiswa l-flus. Jiswa l-flus. Dana kif dejjem ngħidu Mirko aħna dawn nixtruhom bi flusna, tipo għalhekk darba minnhom azzardajna u bdejna ngħidu żma' minna dak l-appell żgħir li hekk hawn ġat jista' jtina xi donation xi ħaġa. Meta ġejna biex nixtru l-fluxtometer daka tajjat li f'darba minnhom ħabżit li bup check out u xtrajta. Dik pereżempju ġiet tiswa xi $350. Sakemm waslet hawn Malta biex shipping bil-dazju b'kollox telat xi 400. Astja. 410, 415. No joke. I mean, it's no joke. Biċċa l-apparat anzi tani di magħha ħallas €10 tagħha. U ġiet wierti ta' ngħidlek imma it was quite expensive. Di pereżempju dir-rempot meta xtrajta kienet xi 200 something minn għalija, close to 200 jew bid-dazju b'kollox tal-200 għax ovvjament di mill-Ingilterra, llum l-Ingilterra mhix fl-Ewropa allura kelli ħallas id-dazju wkoll. Ġifieri dar equipment kollu jiswa l-flus. Li kont ħanajt u nixtieq nagħlaq biha jekk hemm barra nies hemm xi ħadd illi għandu residenzi privati, stabbilimenti privati u jixtieq illi niġu ninvestigaw ovvjament aħna nirrispettaw il-privatezza jekk ma tkunx titturi min u kollox. Well and good, naħseb li sbaħ esperjenza li jista' jkollok ġodar dejjem aħjar minn post pubbliku. U għandi ħolma li nixtieq li konna ċans jekk xi ħadd qed jisma' hemm barra u jkun jista' jġibilna permess il-Palazz tal-Inkwiżitur u il-Palazz tal-Verdala. Dak hija ħolma tiegħi li nixtieq nagħmelha ġifieri. U lest anki il-Palazz tal-Verdala anki norqod waħdi. Ġifieri bl-equipment norqod waħdi b'kamera, ġifieri qasinti Mirko. Letteralment kamera waħdi. Nagħmelha, kolli nagħmelha. Forsi tqum filgħodu ma ssibniex hemmhekk jien naf. Jew ssibni b'nifsi maqtuħ. Ma nafx jekk xi ħadd hemm barra jista' forsi xi ħadd ikun naf xi awtorità qed tisma' nitkellem. Nixtieq il-Palazz tal-Verdala u l-Palazz tal-Inkwiżitur. Mind you, mhux hemmhekk biss jekk jiġikom f'moħħkom x'imkien ieħor li ħana ma ħsibniex fih. Għandi postijiet oħra taf f'moħħi ġifieri. U għandi miljun. Għandi. Pereżempju waħda mill-postijiet fejn nixtieq ninvestiga hija l-Kappella tal-Virtù ta' ħdej seminarju. Dik waħda minnhom. Dik ta' esperjenza partikolari ta' tfulejti. Apparti minn hekk hemm postijiet oħra ġifieri pereżempju tal-Kalkara u x'isema l-Esplora. Ejwa. Tant smajna stejjer fuq da l-Esplora li ġifieri ta' min jekk hemm xi ħadd li jista' jirranġana. Għajmin naħseb issa rajtu xedin namluhom b'ċertu serjetà, namluhom b'ċertu rispett ukoll. Tipo naħseb it's worth giving it a try jekk irnexxinna. Però ovvjament kif għadna jekk hawn xi ħadd għandu stabbiliment jew residenzi personali, jiena jkuntattjawni ħafna nies u reċenti kkuntattjani persuna bat li xeba voice messages beda jgħidli ħafna stejjer, hemm post jinkera u bibien jinfetħu, toilets jiflaxjaw weħedhom dwar jiġal waħdu, kxaxin, platti jtiru. Jiena jekk immur f'dak il-post jiena għalija mmur b'dal equipment u nqattaw sa tgħid hemmhekk. Tal-ġennu, jaf, morru aħna u da ma jkun hemm xejn, fimt? Ma lest li nagħmluhom dawn l-affarijiet ġifieri, aħna qegħdin nagħmluhom għal skop ta' riċerka ovvjament biex noħolqu kontenut ukoll għall-followers tagħna.
U li ġili, b'eżempju jistaqsun in-nies, imma inti temmen fekk u s-solda kont ngħid le ma nemminx. Issa regardless temmen u ma temminx, imma li inti ċertu affarijiet tipprovhom first hand. Naħseb fejha valuri jena, għax tajt isma' jiena nemmen għax Eżatt. ġara jekk jiena ma nemminx għax ġara taf kif? Eżatt. Ġiri anka meta ma jiġri xejn hija għalija riżultat daqs li kieku alla qabad itiru s-siġġijiet fl-arja. Eżatt. L-istess validità fih. Eżatt ekku. Jien naħseb illi sissa għamilna 8, kienu 8 kollha interessanti. Forsi l-inqas waħda ħanajtek illi kienet l-ewwel waħda. Imma kienet ħanajtek il-launchpad ta' din il- Ta' min jgħid imma meta minna l-ewwel waħda ma kienx hemm il-ħsieb li nagħmlu t-tieni, t-tielet. Dik kienet Halloween special ekku għadna x'ħan inventaw. Vera, dik kienet one-off, niftakar. Però ovvjament mbagħad bdejna ninvestu naqra f'equipment issa reċenti xtrajna drone ukoll. Tajli għatu zaħal Ghost Hunts, nifilmjaw naqra aerial view anke biex ikun hemm naqra ħanajtek xjena differenti minn tas-soltu. Ħanke dak li kun jorjenta roħu ta' surroundings ta' naxinu. U scouting ukoll. Mhux hekk għax hekk ejn nagħmlu mod qiegħed x'imkien u smajt jien naf diġratilna tiftakar meta konna qegħdin il-beriks ta' salmun u bdejna nisimgħu xi ħsejjes ta' annimali u xi. Ejja. Ġifieri jekk inti tajjar drone u madwarek hemm il-baħar u inti qed ħankun esaġerat ta' tisma' muża. Tajt isma' fej l-osti għedha il-muża ġol bahar, Eżatt. Per eżempju, tiftakar reċenti kellna dawk iż-żewġ podcast ta' dik il-koppja Razzett Fawdex. Dik oħra u dik tkellimna biex forsi nagħmluha, ovvjament għadna din nistennew il-permess u għandna stabiliment kummerċjali ukoll li s'issadna ma minniex kellha ssir imma ma minniex. Residenzi privati qed nistenna risposta minn persuna l-istess. U jiena nħu pjaċir meta nkunu jiena kważi iktar nħu pjaċir meta ma nkunux residenzi privati u ngħidlek għalfejn għax dak li jkun jekk aħna morna eżempju il-wiet tal-Isperanza. Jista' jmurru taf kif ikunu postijiet pubbliċi narhom ikollhom iktar valur minn residenza privata jena. Għax residenza privata qiegħda dik l-esperjenza jistgħu jesperjenzawha biss in-nies li għandhom dik il-proprjetà. Ma naħseb li kollox fih il-xismu tiegħu. Li għanet anki l-equipment tkun tista' tarmaħ iktar. Ejwa, definitely. Eżempju jekk inti tfajt kamera static u bħalma minna il-wit u mxejt 4 kilometri. Jaf tmur l-ura. Nassi biex hemmhekk. Le, ekku. Apparti minn jekk inti għandek residenza privata u tajli ħafna stejjer u mort hemmhekk u ġara xi ħaġa, rekordjajna xi ħaġa u ma nafx. Tkun esperjenza tal-ġennu jiena għalija naraħħa. Jien nixtieq li norukom xi ħaġa li hija ħajtek naqra iktar minn l-equipment idoq. Fimt? Sissa minn Ghost Hunts ma nistax ngħid li kien hemm xi waħda partikolari. Ħaġa viżwali essaġ qatt ma kellna. No. Imma again jien vera xettiku ma qatt ma pretendejt li wara minn Ghost Hunts taf kif? You never know ta'. Hemm nies li dedikaw ħajjithom għalija u taf kif mhux qed nippretendi li jiena wara 4 videos l-ostja. Rajna xi ħaġa vera. Ifhem, jien naħseb li dan il-fenomenu jippreżenta ruħu meta inti you least expected ta' jienek naħseb ukoll. Issa jekk vera dan il-fenomenu huwa konxju. Kapa jista' jibqa' jibelaw f'sormu bejna. Nemmen li huwa konxju. Għal dejjem taf kif? Nemmen li huwa konxju din hija xi ħaġa li dejjem argumentajt ma' nies xettiċi. Li jgħidulek kif ma tistax tirreplikah. Kinti you are relying on a third party. Damma ġen għandek il-kelba inti. Tiġi hawnhekk u tgħidilha sitt u diet tistmak f'sorma.
Mux hekk id-dar tibda tagħmel it-tricks kollha kif tara xi ħadd tiġiela bi poxxa mhux hekk. Bħal-istorja ta' Zrinċ kanta. Ma xek qatt tal-istorja ta' Zrinċ kanta, ħadu ġobar, għallu jekk kanta antik $1,000,000. U da ma fetaħx għallu. Ħarġu barra għallu għajtni għannek, għallu kif Zrinċ ma rridx kanta. Fimt, da huwa l-istess ħaġa, dija l-istess ħaġa jekk inti il-fenomenu nagħmlu mod jiffidja fuq il-biża'. U kemm jiena u kemm inti, it-tnej li aħna peress li ħanajtek, it-tnej ma nibżawx. It-tnej għandna ċertu xettiċità, inti iktar minni, għax jiena għall-inqas naċċetta u nemmen illi hemm xi ħaġa, inti forsi llum il-ġurnata qed tiġi bil-mod. Xi darba biex ħantik risposta one-liner, nagħmlu waħda tajba. Dika wedni jilhom in-nies. Dik wedni jilhom in-nies jiena l-axħar li tkellimna jena u inti għax laqqa soferi jena bħala persona xettika najlek u leda kollu bullshit taqaf hemmhekk. Naħseb ma tagħmilx sens u ma tagħmilx ġieħ is-suġġett laqqas. Le, ekku. Però jien nemmen illi aħna qegħdin vera bilanċjati. Jien inti u Mirko, jien inti u Sajan vera qegħdin bilanċjati għax minna għandek il-Sajan illi jemmen illi tista' titkellem minn ġodarza u taqbad mal-għalien. Jiena naħseb l-iktar wieħed li qiegħed fin-nofs u inti mbagħad l-iktar wieħed ċettiku minna ngħidlek. Ma nafx, naħseb qegħdin bilanċjati u naħseb dik hija xi ħaġa li n-nies jgħidu li japprezzawha fina. Xi ħaġa li anke jiena ninnotaħħa li aħna nitkellmu b'ċertu ġenwinità u ċertu saqajna mal-art u we never jump into conclusions. U dik hija xi ħaġa importanti. Naħseb dak huwa għal xiex in-nies wara 3 snin għadhom isegwuna, anzi jekk xi darba nippubblika l-statistics tal-viewership tagħna wara 3 snin iżżid għada qatt ma naqset. Qatt ma naqset, ekku. Bħalissa 30,000 followers Facebook u xek. Mela. Over 5,000 on YouTube. Mela 5,000. Xi ħaġa li rrid narġa' ngħid miljon darba, please subscribe to the channel għax tkunu qegħdin tgħinuna xxerjaw u lajkjaw. U min jixtieq jidħol membru jew Patreon, ma tagħmlux ħażin laqas. Eżattu. Tgħinuna biċċa. Aħna ma nobbligaw il-ħadd l-istess kontenut li jkun available għal membri u fuq Patreon eventwalment ikun pubbliku għal kulħadd. Jiena ma nemminx li da xi klabb esklusiv jew whatever. Jekk tixtiequ tgħinuna bil-qalb kollha, ħadd mu obbligat. Ara bażikament huwa support lejna, tittuna kuraġġ inkomplu għaddejjin. Ovvjament għandna ran inkossu wkoll għax dana biss se taraw din il-mejda mimlija apparat dana kollu mixtri bil-flusna, ħadd ma tagħna xejn b'xejn. Apparti minn hekk equipment ta' Mirko u microphones, wires, daqqa waqalek xi ħaġa, u l-aħħar darba waqalek transmitter. Mela, daqshekk. Għasekku. Dika, fimt, dik hija xi ħaġa li aħna dajjaf Murgows tantaqali da kemm jiswa? 200 euro? Narġa' nixtrih ikolli. Fuck it. U ta' min jgħid li speċjalment fejn jidħol equipment audio visual anka cable man ma la jiġek 50 euro biċċa cable. Mela xini ju. Aħna dejjem qegħdin nippruvaw nimprovjaw kif qed tindunaw il-mejda sam tliet kważi bl-apparat. Sa meta bdejna ma kellna kważi xejn kejtometer. Trifield, xkellna dak iż-żmien, u radiation meter. Daw kellna veru. Daw li tintaraw, llum ara kemm żdiedu l-apparatu. Ġifieri aħna qegħdin nippruvaw kemm jista' jkun intukom kontenut ta' kwalità u mhux qegħdin stale, dejjem qegħdin nimprovjaw, dejjem ikkumpatuna kultant għax ovvjament aħna għandna l-ħajja privata tagħna għandna l-ispejjeż tagħna wkoll. Imma ovvjament aħna rridu lajnuna minn għandkom. Bħalissa intu kontenut every 4 days, ġifieri. Tal-ġennu. Fih ix-xogħol.